L-ilma li joħroġ mill-funtani u li ħafna drabi ma jkunx ittestjat jista' jkun perikolus, speċjalment għal saħħet it-tfal li taru f'daw iż-żmien ta' sħana jxarbu jilagħbu taħt il-funtani. Ix-xorb tal-ilma minn dawn il-funtani jista' jkollu konsegwenzi serji. It-tabib Jason Bonnici għalinna li l-ilma tal-funtani jista' jagħti l-każ li jkun kontaminat u dan ipoġġi perikli serji għal saħħet il-bniedem. Ukoll mart li sallum għadna anki min-naħa tagħna bħala tobba nibżgħu minnhom. Fosthom u forsi di speċifikament għall-mistoqsija tiegħek hija il-pneumonia, il-pulmonite minħabba l-mikrobu tal-Legionella. Hija pulmonite qawwija ħafna, konsegwenzi qawwijin, konsegwenzi gravi, tinvolvi kura medika intensiva ħafna biex tfejjaqha. U dik huwa l-ikbar raġuni għalfejn isir l-testjar ta' daw il-funtani u sorsi oħra tal-ilma fil-komità. Fl-aħħar 3 snin inbnew 22 funtana f'lokalitajiet differenti, fosthom dik fi Pjazza San George il-Belt Valletta u Taslima fejn xi darba kien hemm il-Magic Kiosk. Mhux magħruf iżda jekk l-ilma li ċirkola minn dawn il-funtani u oħrajn huwiex ikkontaminat jew le. Għal-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Michael Farrugia, il-Ministru Joe Cassar qal li fil-preżent id-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali m'għandu l-ebda liġi li tirregola l-kontroll ta' funtani f'postijiet pubbliċi. Għaldaqstant ma jsiru l-ebda kontrolli fuq l-ilma li joħroġ minn dawn il-funtani minkejja l-perikli li l-ilma tagħhom jista' jikkawża, speċjalment tat-tfal.